Frida kienet mara li għexet tassew is-sagrament ta' żwieġ u rabbiet lil ulieda bl-ikbar għoża u mħabba. Mara li kienet tgħin lil kulħadd u tmid idejha mal-imsejknin. Hekk sostna Father Charles Tabone quddiem numru kbir ta' persuni li ħonqu l-Knisja Parrokkjali ta' San Pietru fil-Tajjen f'Birzebbuġa fejn l-4:00 ingħatat l-aħħar tislima lil Frida Grek, omm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek, illi mietet it-tnejn li għadda fl-età ta' 92 sena. Fil-preżenza ta' bosta qraba u ħbieb fosthom l-erba' ulieda Marika, Noel, Josja u Bernard, Frida kienet deskritta bħala mara li kellha fidi kbira f'Alla li għexet ħajjitha f'relazzjoni intima ma'Alla, mara ta' ħila kbira li kienet tiswa iktar mill-ġawar. Frida kienet mara ta' ħila li ftit issibħala, tiswa ħafna aktar mill-ġawar, fuqha tistriħ qalb-żewġha. U dan żgur ikollu ta' ġid. Risq tajjeb iġġiblu mhux ħażin il-jimkollha ta' ħajjitha. Tqum ikun għadu bil-lejl tħejji l-ikel għan-nies dara, tħażżem ġenbejha bil-qawwa u s-saħħa għax-xogħol li rajha. Tara r-risq għax-xogħol tagħha lanqas bil-lejl ma tinfilmu s-bib tagħha. Father Charles Tabone fakkar kif Frida u John kienu koppja eżemplari li ma kunux jgħaddu mingħajr xulxin. Kien hawn fejn qal li Frida u John issa jistgħu jiċċelebraw il-65 anniversarju tat-tieġ tagħhom flimkien fil-ġenna. It-talbiet tal-fidili nqraw minn nepotijiet ta' Frida f'waqt li t-tfal tagħha tellgħu l-offerti. Wieħed minnhom jiddedikala silta mużikali bil-vjolin. Preżenti għal-funeral kien hemm mart il-President ta' Malta Mirjam Vella, il-Prim Ministru Robert Abela, l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia, kif ukoll deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Attendew ukoll is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino u l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perci Kalascione. Il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net News twassal il-kondoljanzi tagħha lil kap tal-Partit Nazzjonalista u lill-familja Grek.